Inkjesta indipendenti li stħarġet is-servizzi ta' natura soċjali li ngħatat Nicolette Girxi qabel nqatlet f'Awwissu li għadda mill-eks ħeb tagħha qed tirrakkomanda li l-assessjar tar-riskju jsir minn kull min imur jirrapporta reati ta' vjolenza domestika. Għalkemm qalet li l-għażla li ma jsirx għandha titħalla, l-inkjesta rrimarkat li numru ġmielu ta' nies jibqgħu jażlu li ma jagħmlux dan l-eżerċizzju. Fost 12 ir-rakkomandazzjoni li joħorġu mill-inkjesta mmexxija mill-imħallef irtirat Lawrence Quintano hemm it-twaqqif ta' kumitat li jżomm taħt għajnejh l-iżviluppi kollha marbuta mal-vjolenza domestika. Il-bord tal-inkjesta qed jipproponi li dan il-kumitat ikollu rappreżentazzjoni mill-Pulizija, id-Dipartiment tas-Servizzi Soċjali u l-Amministrazzjoni tal-Qorti fi sforz sabiex ikejjel iż-żidiet fit-talbi tal-għajnuna u l-kawżi fil-qorti. Dwar il-kawżi pendenti ta' vjolenza domestika, l-inkjesta qalet li l-ewwel nett jeħtieġ li l-ordni ta' protezzjoni joħorġu kemm jista' jkun malajr mill-Maġistrat tal-Ansa. Qalet li jekk hemm bżonn għandhom jiżdiedu l-maġistrati u sakemm isir hekk, il-kawżi pendenti u li għadhom ma bdewx jinstemaw għandhom jitqasmu bejn il-maġistrati kollha għaliex dawn ma jistgħux jistennew. Qalet ukoll li jkun tajjeb li jingħata taħriġ lill-ġudikanti dwar dan is-suġġett. Żiedet tgħid li l-irġiel għandhom id-dritt li jkollhom l-istess protezzjoni meta jresqu l-ilmenti tagħhom. F'każ li l-vittma tiġi medda li titwaqqaf itqala, il-bord tal-inkjesta jipproponi li dawn il-vittmi jingħataw għajnuna mill-ewwel u jekk ikun hemm bżonn jingħataw kemm shelter. Fuq kollox l-inkjesta saħqet fuq il-ħtieġa ta' kampanja edukattiva fl-iskejjel fuq il-postijiet tax-xogħol u fix-xandir, b'enfasi fuq l-ugwaljanza bejn is-sessi. Fil-fatt ipproponiet li jitnieda numru ħafif tat telefon biex intuża f'każ li jeħtieġ. Referenza wkoll għas-servizz stop li qalet għandu bżonn jespandi bis-sem ta' psikjatri jew psikologi. Appellat lil poplu biex ma jgħaddix ġudizzji fuq l-allegati vittmi u rrid il-fehmu li ċerti ġudizzji qed iweġġgħu l-qraba tal-vittmi u jonqsu milli jwasslu għal soluzzjoni. Fl-aħħar nett qalet li dawn ir-rakkomandazzjonijiet m'għandhomx jitqiesu bħala l-aħħar kelma. Fl-istqarrija l-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal qal li fl-aħħar jiem ippreżenta l-istess rapport lil qraba tal-vittma u biqbil mal-familja ippubblika r-rakkomandazzjonijiet. Qal li qed jinnota l-konklużjonijiet tar-rapport kif ukoll ir-rakkomandazzjonijiet tal-imħallef Quintano u wiegħed li se jibqa' impenjat itejjeb is-servizzi soċjali kollha offruti.